Il-politika nazzjonali dwar ix-xogħol inġabret f'dokument ta' aktar minn 100 paġna li l-għanijiet tiegħu huma ċari ħafna. Jispjega dan iċ-ċermen tal-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ Clyde Caruana li jfisser kif l-għana ħari huwa li l-ħaddiema jieħdu salarju xieraq. L-għanijiet huma sempliċi ħafna kif ħantejbu l-ħiliet tal-ħaddiema tagħna kemm tal-lum u dawk li jridu jiġu għada fid-dinja tax-xogħol biex bekk nassiguraw li dak li jipproduċi s-suq tax-xogħol tagħna jkollu ċertu valur. U għalfejn dan huwa importanti biex il-ħaddiema il-pagi tagħhom ikunu jirriflettu verament dak li xirqilhom ikollhom. Biex jintlaħaq dan il-għan, il-Gvern se jieħu l-miżuri kollha li hemm bżonn. Insista dwar dan il-Ministru tal-Edukazzjoni u x-xogħol waqt it-tnedija tal-istess dokument. Passi biex kemm jista' jkun inżidu n-nies fid-dinja tax-xogħol u niżguraw imma u dik l-ikbar sfida li għandna li minn barra li noħolqu l-impjiegi niżguraw li il-ħiliet tal-Maltin u l-Awċin ikunu żviluppati b'mod tajjeb biex imbagħad wara li nħolqu dal-impjiegi jimlew dal-impjiegi. Kelliem oħra tkellmu dwar kemm kruċjali l-edukazzjoni. Inutli li pajjiżna jaħdem biex iġib l-investiment barrani jekk ma jkunx hemm nies imħarġa biżżejjed għax-xogħol li dawn joffru. Għalhekk l-enfasi kbira fuq l-edukazzjoni kif spjega ċ-ċermen tal-Emkas Silvio De Bono. Saret enfasi kbira li post l-istudent, post iż-żagħżugħa huwa fil-qasam tal-edukazzjoni jitħarreġ bil-bżonnijiet kollha tiegħu biex meta jkun il-waqt ikun jista' mbagħad isib ruħu fil-kamp tax-xogħol.